Simon Busuttil jagħmel mossa strateġika illi jiena nsejħilha bħala mossa moqżiża minn aspett legali. Meta diġà kellu digrit mill-maġistrat biex ma jersaqx iżjed lejn l-inkjesta tal-Igrant bi provi u b'allegazzjonijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' dik l-inkjesta, Simon Busuttil jerġa' jisfida l-ordni tal-qorti u jerġa' jmur f'dik l-inkjesta bi provi li m'għandhom jew b'allegazzjonijiet ngħidilhom jien li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' dik l-inkjesta. Allegazzjonijiet. Hekk kien sejħilhom il-provi li kien ressaq l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fil-konfront tal-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri lura fl-2017. Robert Abela dakinhar kandidat għall-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista kien ħareġ onqu għal Keith Schembri u prova jirredikola l-provi li kellu Simon Busuttil. Illum wara l-eżitu tal-inkjesta mitluba propju minn Busuttil li skont Abela kienet ibbażata fuq allegazzjonijiet, Schembri għandu fuq rasu 11 il-kap ta' akkuża. Illum ukoll 4 snin wara li bdiet din is-saga kollha, Robert Abela, Prim Ministru, jibqa' ma jiddistanzjax lilu nnifsu u lill-Partit Laburista minn Schembri u saħansitra jinsisti li ma jitlobx apoloġija għal dak li seħħ. Tiskuża ruħek għalkemm iddefendejtu? Ġurnata tajba kien. Il-ħamis Net News reġa' staqsa lil Robert Abela għaliex baqa' jiddefendi lil Schembri sal-aħħar u għaliex fuq ix-xandir nazzjonali prova jimplika li hu qatt ma ddefendih. Prim Ministru, bonġu, inti qatt li qatt ma ddefendejt il-Keith Schembri? Kont ċar ħafna f'dak li qatt il-biera. Qatt li qatt ma ddefendejtu? Tiftakar fuq xaraba? Iva rajtu u ma ddefendejtux dak. Xi ħaġa li mhux minna għaliex Abela għatta snin jattakka lil Partit Nazzjonalista biex jagħti għall-azzjonijiet ta' Schembri. Simon Busuttil jerġa' jisfida l-ordni tal-qorti u jerġa' jmur f'dik l-inkjesta bi provi li m'għandhom jew b'allegazzjonijiet ngħidilhom jien li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' dik l-inkjesta. Intant Abela qed ikun xott ferm mal-ġurnalisti fi sforz biex ma jweġibx. Kif ma weġibx lanqas jekk fl-aħħar jiem talabx lill kummissarju jerġa' jiftaħ l-investigazzjonijiet dwar Igrant. Igrant tlabtu l-Kummissarju jinvestiga. Ftit tal-jimilu wara li kien żvelat li Cheng Chen, il-persuna wara l-ftehim bejn Shanghai Electric u l-BWC u anke l-iskandlu tal-Montenegro u għas-sit tal-kumpanija sigrita Megbridge, Robert Abela ħareġ jgħid li hu minnu fih bata l-Kummissarju u talbu jinvestiga. Madankollu jidher li l-Prim Ministru m'għandux l-istess ħeġġa biex jitlob lill-Kummissarju jinvestiga sabiex isir magħruf min hu il-veru sit ta' Igrant.